Jiena nista' ngħid li minn 15 sena law ħerġajt willidt mill-ġdid u nħossni daqs dik kieku qisni għalaqt 15 sena llum. Għaliex qabel l-operazzjoni kont qiegħed neżisti u mhux ngħix. Iltqajna ma' Joe Bonello fid-dar tiegħu f'Santa Lucia. Illum il-ġurnata għandu 65 sena. Dan il-missier ta' 3 tfal u nannu ta' 6 jirrakkonta kif kien ilu 9 snin jistenna trappjan tal-qalb. Imma fil-25 ta' Settembru tal-1996 żagħżugħ Ħawċi ta' 17-il sena tilef ħajtu f'inċident ta' traffiku. Joe Bonello ġie informati li l-qalb ta' dan iż-żagħżugħ kienet taqbel miegħu u l-professur Alex Manche qallu li kien se jiġi operat dakinhar stess. Waqt li għall-professuri u t-tobba dan kien esperiment għaliex Bonello kien l-ewwel pazjent Malti għal trappjan tal-qalb, għal Bonello di kienet tfisser l-opportunità li jibqa' jgħix. Minn hawn naċċenna li rrid nirringrazzja lill-ġenituri tad-donatur tiegħi. Avolja kien l-ewwel Malti li saritlu trappjan tal-qalb ma kellux biża' li jagħmel din l-operazzjoni. Bonello jispjega li minn katavru jistgħu jiġu salvati 7 persuni. Waqt li appella biex ikun hawn aktar donaturi, jgħid li anke min jirċievi organu qed jgħin ukoll.